Ġnien Romeo Romano f'Santa Venera. Għal snin twal kien ġnien mitlu qabel ma ġie riġenerat minn Gvern Laburista. Isibt wara nofsinhar taħt xemx tiżreċ u semaċar, dan il-ġnien laqa diversi familji għal attività ta' divertiment organizzata mill-Ministeru għall-Enerġija, l-Ambjent u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Diversi anzjani li tkellimna magħhom għalulna kif dan il-ġnien mhux biss kiber u ġie riġenerat, iżda sar jospita attivitajiet li jiġbdu l-etajiet kollha. Qabel hawnhekk kien ġnien, imma dal-aħħar fetkuh u raġġaw u nkultivaw iktar. Niftakru mhux hekk ta' hawnhekk, niftakru mitluq dan u nofsu miftuħ, hawnhekk ma kienx miftuħ, il-parti ta' quddiem biss. Issa veru ġi sabiħ ħafna. Jiena hawnhekk niftakar għax jiena noqgħod hawnhekk kien żdingata wara, però issa vera għamluh sabiħ ħafna. Nġib it-tfal ta' tfal hawnhekk għax għandhom żvok fejn joqogħdu daqsxejn jilagħbu u fix-xemx. Fost oħrajn din l-attività inkludiet logħba tfal, realtà virtwali, crafts, face painting, puppet show bis-sem ta' Meg il-maskot u sħaba bit-tema ta' Saving Our Blue kif ukoll diversi bankarelli b'informazzjoni dwar l-entitajiet fih dan l-istess Ministeru. Tkellimna ma' diversi ċkejkni li flimkien mal-ġenituri tagħhom attendew għal din l-attività. Xhieda li kienu qed jieħdu pjaċir kienet id-bissima fuq fomhom. Ġejt hawnhekk biex nilab u qed nagħmel il-crafts. Jiena qed nieħu gost ħafna. Nagħmel il-pjanti u nilab. Jiena qed nieħu gost għax rajt teddy bear. Qed nieħu gost. U ġejt hawnhekk biex nara xawn. Diversi ġenituri u nanniet ukoll għalunna kemm attivitajiet ta' din ix-xorta huma ta' importanza kbira. Attività vera interessanti għat-tfal u ħafna affarijiet x'jagħmlu u bħala ġnien vera sabiħ kollox għaw ftit minn kollox u kollox għaw pjaċir. Ħafna attivitajiet ħelwin u għat-tfal u hekk. Din l-attività hija waħda minn kullana ta' attivitajiet li qed isiru dan ix-xahar mill-Ministeri u entitajiet governattivi maħsuba għall-familja kollha.